ser jittella sit elettroniku li ser joffri opportunità digitali tal-ħajja u l-kultura maltija u għawċija li ser tkun miftuħa għall-entitajiet u l-organizzazzjonijiet kif ukoll individwi kollha li jridu jitellaw fuq l-internet ir-ritratti u l-materjal bħal kotba fuq Malta u Għawdex. Dan il-proġett ta' Librerija Digitali inata li semta ta' Expo u ser ikun kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea u mistenni li sammeju li ġej jittellaw madwar 20.000 ritrat relatat mal gżejjer Maltin. Lan tal librerija digitali u għal servi ta' tiqa għal karatteristiċi uniċi Maltin li sawru l-identità tal-poplu Malti u għawċi. Prezenti għal laqa' la informattiva dwar il-proġett, il-Ministru għal għawdex Giovanna Debono Bono għalet li il-librerija mus servi bis bħala mezz ta' tibdil ta' esperienzi informazzjoni iżda ser servi u kolb għall kulturali tal-gżegjer Maltin fil-waqt li tesponi il-kultura Maltija barra minn ċtutna. Il-Librerija Digitali Expo ser servi u kolb promozzjoni li għandat tkun ta' beneficju kbir għal għawdex li l-lum għed bħala destinazzjoni distinta u li tista' tattira turisti minn niċeċ partikolari tas-suq turistiku.